Waqt li l-ħamis ġie approvat l-iżvilupp massiex ta' Infrastructure Malta imsejjaħ CentralLink, ħafna kienu dawk li uraw tħassib għal din id-deċiżjoni li ġiet approvata mill-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar biex tinbena bypass ġdida f'Ħattart. Il-Professur Christian Sherry, speċjalista tal-ġenetika u riċerkatur tal-kanċer, għalli kull studu li sar barra minn Malta juri li meta twessa triq jiżdiedu il-karozzi u jiżdied it-trab fl-arja. Aħna naħsbu li bħala residenti ta' Ħattart kollu u ta' residenti ta' l-erja li sa tkun magħluqa bejn żewġ toroq nikkalkulaw hemm fuq 1200 ruħ dan iż-żoni, aħna se jkollna żieda sostanzjali ta' pollution li jenna sa taffettwana ħażin. Huwa żied jgħid li din it-triq mhux se tkun soluzzjoni biex titnaqqas il-konġestjoni tat-traffiku fil-lokalità ta' Ħattart. Mhijiex se tkun triq li se tneħħi t-traffiku minn ġo Ħattart, din hija triq ġo Ħattart, allura t-traffiku se jibqa' ġo Ħattart. Naħsbu wkoll minn kif ikun qed jiġi immexxi t-traffiku, traffiku tan-naħa tal-Mosta li għad Ħattart m'għandu l-ebda triq oħra ħlief se jgħaddi minn ġo Ħattart, allura hemmhekk ma se nifrankaw xejn. Kumma se jiġi frankat kif għaxument itqal il-bieraħ minn xi ħadd huma n-nies ta' ħaddingli tal-Imtarfa u tar-Rabat li dawn jista' jibqgħu għaddejjin dritt u ma jkollhomx test ta' żmien. Il-Professur Sherry saħaq li hemm alternattivi li setgħu ġew ikkunsidrati fosthom bicycle lanes aħjar. Management ta' traffiku, nixtiequ naraw iktar mezzi ta' traffiku li huwa alternattiv dak li fil-policy strategy sejjaħ modal shift fejn jintużaw iktar mixi, jintuża iktar roti, nagħmlu verament bicycle network, mhux bicycle lane jibdew u jispiċċaw minn ħajt sa ħajt, biex istess ħin inżidu wkoll is-saħħa tan-nies. Huwa sostna li apparti dawn jeżistu wkoll żewġ alternattivi oħra fosthom tamina jew bypass li jistgħu jsolvu l-problema tat traffiku u bekk ikun hemm inqas niġġis tal-arja. Jew tunnel. It-tunnel li ġie konsidrat kienet biss tunnel mid-dera triq waħda mingħajr toroq jinfetħu, jekk inti tieħu triq kif inhi, triq kif inhi tara tunnel, sorta tibqa' triq qiegħda taħsar tinsoq fuq. Imma l-iktar seta' tisir ukoll bypass qasira li peress tkun mollija mill-art tieħu inqas mill-art agrikola bejn il-bypass tal-imrieħed u l-bypass tal-żerbux. Il-bypasses diġà eżistenti għadhom flimkien u għed verament in-nies tar-Rabat tal-Imtarfa ta' ħażin li in-naħat inkluż tal-Mosta jistgħu jgħaddu bħal aħjar. Minnaħ ma jżidulna il-pollution ġodda ġodin l-erja. Dan il-proġett kien approvat minkejja ħafna kontroversja u minkejja n-numru kbir ta' esperti, residenti u bdiewa li tkellmu u wrew it-tħassib serju tagħhom dwar il-proġett tas CentralLink u dwar il-fatt li ma sarriċ konsultazzjoni pubblika. Kienu tlieta li vvutaw kontra dan l-iżvilupp massiġġ minn fejn ir-roundabout tas-Saqqajja sal-uffiċini tal-MFSA fosthom id-deputat Marta Sportelli li kienet qed tirrappreżenta lill-Oppożizzjoni u l-Kunsillier ta' Ħattart Giorgio Xkempri. Intant l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA ikkundannat bla riservi l-attak vandalu li sar fuq il-bini tal-istess awtorità fil-Marsa matul il-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa. Jidher li dan l-att vandalu huwa relatat mad deċiżjoni li ttieħdet mill-Awtorità tal-Ippjanar fuq l-applikazzjoni tas CentralLink. Fi sqarrija l-ERA qalet illi issa il-proġett se jaffettwa inqas siġra minn kif kien il-pjan oriġinali. Iżda mkien ma semmiet li l-proġett se jeqret 48,000 metru kwadru ta' art agrikola u joqtol aktar minn 600 siġra.